George kien iħobb ikellem lit-tfal fuq Alla u kellu lezzjonijiet tassew sbieħ fuq dan is-suġġett. Waħda minnhom hija din. Kien jgħidilhom: ħanejdilkom kemm hu kbir Alla. Intom tafu l-ġeografija? Jekk jien nieħdok fuq l-ogħla bejn f'Malta u tħares madwarek minn hemm fuq, il-vista ta' għajnejk ma twassalx biex tara l-Malta kollha. Issa jekk intom taraw il-mappa tal-Ewropa, Malta qisha ġunġliena bil-kemm tidher. Xi ngħidu għal dawk iċ-ċabsiet kbar, ħodor u ħomor tal-Ewropa. Imbagħad hu l-Amerika u l-Asja u jsemmi l-kontinenti wieħed wieħed. Kollha ċabsiet kbar. Issa l-baħar terġa' u ikbar mill-art biex ma ngħidilkom kemm hija kbira x-xemx. Hawn kien ikompli jispjega fuq il-kwiekeb u l-pjaneti tal-univers. Imbagħad kien jgħid: dawn kollha ħalaqhom Alla. Mela kemm hu ikbar Alla li jinsab kullimkien? Bl-iżjed mod prattiku kien ifhem li Alla huwa s-sit ta' kulħadd u ta' kollox. Meta kien jiġi biex ifisser il-preżenza ta' Alla, Don George kien iħobb jgħid li aħna ninsabu f'Alla bħal ħuta fl-ilma, fih niċċaqilqu, fih ngħixu u fih aħna. Minn dawn il-ġrajiet nistgħu napprezzaw kemm kollox kien ifakkar lil Don George f'Alla l-imbierek. U jekk aħna nixtiequ li nsiru qaddisin bħalu, għandna nagħmlu bħalu. Jiġifieri li dak kollu li jiena nara u nagħmel ifakkarni li kemm hu kbir Alla u li huwa jinsab miegħi l-ħin kollu.